U fil-fatt din l-intervista tidħol sew mal-ewwel waħda fil-verità għandna magħna lil Kane Side Manager għall-Komunikazzjoni Fondazzjoni Lob Responsabbli kif inti Kane. Is-sena tajba. Is-sena tajba lilek lit-tim kollu u lit-telespettaturi. Konna qed nitkellmu fuq quality time. U konna qed ngħidu kemm importanti li l-quality time ikun kif jgħidu bl-Ingliż undivided attention, ġifieri il-mobile mitfi, kollox fil-ġemp u l-attenzjoni alla volja iċ-challenge illum il-ġurnata qed issir anke biex taqla l-itfal. Ġifieri forsi għalina aħna nkunu biżi u ngħidu isma' rridu naqgħu dejjem, ma ngħidu ejja, ngħidu ħanieħdu deċiżjoni ħanitfgħu ħsiha. Illum speċjalment iktar ma jikbru, iktar ma jkunu teenagers, iktar kiex ħatajdhom ma jħammuru mixja biex taqlaħom minnu. Ejja ngħidu tkun kreattiv. Tkun kreattiv, eżatt. Kreattiv u timxi mal-żmien skont l-età tal-wiltijiet. Ejja nitkellmu fuq screen time. Aħna fehmna f'intervisti li kellna qabel fuq screen time. Hemm formula, ma nafx tistax tkun tajba l kulħadd, ta' screen time adattat għat-tfal. Kemm għandhom joqgħdu fuq screen time realment? Sewa, ara, entitajiet ewlenin madwar id-dinja fejn tidħol is-saħħa fosthom il-World Health Organization, għandek l-American Heart Association u l-American Academy of Pediatrics jaqblu biex nagħti reżumé bejn wieħed u ieħor li tfal taħt is-sena sewwa l-screen time mhuwiex rakkomandat. Proset. Imbagħad għandek minn 2 sa 5 snin għandek screen time ta' mhux aktar minn siegħa kuljum. Okay. Imbagħad għandek minn 5 snin sa etajiet ta' 18-il sena l fuq, l-screen time għandu jkun bilanċjat. Meta tgħid bilanċjat? Meta ngħid bilanċjat. Oh, min, meta nifsimak Kemm suġġett kemm xejn antipatku għaliex screen time mhux meta nitkellmu fuq screen time mhux biss social media, mhux biss console gaming, mhux biss gambling, imma wkoll edukazzjoni. Illum il-ġurnata tfal tagħna jistudjaw fuq il-laptop pereżempju, jew inkella fuq il-tablet, eċċetera. Jiġifieri meta ngħid bilanċjat, meta dak il-ħin li t-tfal tagħna u anke aħna inqattaw quddiem l-iskrin jekkux mobile, laptop, tablet, eċċetera, ma jridx jieħu post momenti aktar importanti. X'jiġifieri? Bħal il-ħin għadek kemm semmejtu inti l-quality time li aħna nqattaw mat-tfal tagħna. L-screen time m'għandux jieħu post dak il-ħin. Issa tgħidli l-screen time jista' jkun quality time ukoll? Ħansaqsilek fuq jiġu ġranet fejn nagħmel litteralment ġurnata bejn il-laptop u l-mobile għax xogħol jirrikjedi hekk. Li lejl ħar tal-ġurnata jkolli għajnejja nħosshom qishom għandhom il-ġebel fihom u naf li mhux healthy, imma m'għandix option oħra. So x'tissuġġerixxi lill-maġġoranza tan-nies li kulħadd jaħdem fuq l-iskrin? Irridu nimxu mal-etajiet tat-tfal tagħna. Kif l-screen time bil-kreattività tagħna noħolqu f'quality time. Pereżempju, jekk inti għandek it-tifel jew it-tifla tiegħek tħobb il-console gaming. Għaliex m'għandniex nilagħbu mat-tfal tagħna inqattaw dak il-ħin flop edukattiv, pereżempju. Jekk nieħdu illum il-ġurnata l-teknoloġija tant avvanzat, iż-żmien tant jevolvi. Pereżempju ħafna żgħażagħ xi ħaġa ġdida għalija personali, issegwu YouTubers pereżempju. U l-maġġoranza tal-ħin jagħmlu ġurnata sħiħa. Għaliex ma ninteressawx ruħna it-tfal tagħna lil min qed isegwu. Liema suġġetti qed ikopru. U ninteressaw ruħna, ninvolvu aktar ruħna. Jekk it-tifel tagħna taqatta siegħa satejn jara dawn il-YouTubers għaliex siegħa minnhom minn dawk is-satejn ma ninvolvux ruħna f'dak il-ħin ukoll. Isma' x'inti tara, x'inhu s-suġġett? Ara, x'logħba dik. So met inti qed tgħid irridu nibbilanċaw l-screen time għall benefiċċju tagħna fiżiku
għajnejna, fiżikament li aħna ġurnata bil-qiegħda ma qed nagħmlu xejn. Għaliex jekk kif qed tgħid inti hemm ħafna minnu li huwa educational. Imma xorta ħana millek ġurnata bil-qiegħda jien quddiem il-laptop hekk inkun qed nagħmel naqra nirriċerka u xorta mhux healthy. Ekku, ara, jekk l-attività ixini ħa natwawa b'mod eċċessiv, hemmhekk ħambatu. Inti semmejt mill-lat fiżiku. Jekk aħna jew it-tfal tagħna iqattaw ammonti twal ta' ħin quddiem screen u x'inhu. Anke għall-edukazzjoni. Okay, xorta mhux. Hemmhekk ħajkollok reperkussjonijiet fiżiċi. Pereżempju, nuqqas tarqat, uġieħ ta' ras, għajnejn ħomor, stordament, nuqqas ta' attenzjoni. Normalment hija attività sedentarja ġifieri li inti m'intix tħaddem bħal meta tagħmel sport, jiġifieri inti normalment tirrikorri għal ikel mhux san. Jiġifieri mbagħad nidħlu għal reperkussjonijiet oħrajn bħalma hi l-problema tal-obeżità. Jiġifieri għalhekk importanti l-bilanċ, għalhekk importanti li jkun hemm pjan ta' ħin li għandna nikkomunikawh ma' tfal tagħna skont l-età ta' tfal tagħna. Jekk inti għandek tifel ta' 5 snin mod, jekk inti għandek tifel ta' sentejn mod, jekk inti għandek tifel ta' 18-il sena, tikkomunika b'mod ieħor. Ta' sekku. Inti insemmu vera importanti daw li meta jkunu żgħar it-tfal forsi jkunu fil-logħob u hekk. Meta jikbru mbagħad hemm il-problema tal-logħob tal-azzart. U intom tejnu u tatu għajnuna u koll u tajjeb il-nsemmu għadin il-ġurnatna kif għaddejna minn festi, kena ħafna żmien off, jista' jkun li dak li jkun jidħol fi eċċessivament hija waħda mill-iktar l-addictions huma kollha koroħ. Imma gaming mhix sabiħa xejn. Kif tistgħu tagħtu s-support intom? Ara, l-ewwel ħaġa ma biex nitfal ebda dellikra ma jfissirx li jekk it-tfal tagħna iqattaw sigħat f'konsole gaming ma jfisser bl-ebda mod li meta jikbru ħajkollhom il-vizzju tal-logħob tal-azzard. Imma għaliex li hemm m'għandniex nilqgħu minn qabel. Allura iva il-realtà tal-logħob tal-azzard qiegħda hemmhekk illum il-ġurnata iż-żgħażagħ tagħna anke l-adulti jistgħu jilagħbu iGaming li huwa logħob tal-azzard online fuq is-sufan fil-kumdita ta' darhom, jiġifieri jekk l-attività tkun għaddejja importanti li anke hemmhekk ikun hemm kontroll, anke hemmhekk ikun hemm bilanċ, jekk it-tfal tagħna over 18 years of age ninnotaw li qegħdin jiddilettaw fl-attività tal-gambling, importanti immens li jkun hemm budget stipulat u jkun hemm ħin riservat għal dik l-attività. Għaliex għax il-logħob tal-azzard għandek riski finanzjarji kbar, kulħadd jafa, u jekk mill-etajiet teneri ta' 18-19 sena nibdew naqbżu il-kontroll, ir-reperkussjonijiet ħajkunu li huma. Jiġifieri tajjeb li aħna bħala ġenituri niġbdu l-attenzjoni ma nsemmux in-negattiv biss, imma anke l-pożittiv kemm tal-console gaming, kemm tal-gambling ukoll. U noqogħdu attenti, noqogħdu b'sebgħinejn it-tfal tagħna x'qegħdin jagħmlu. Illum il-ġurnata mhux irridu nkunu b'sebgħinejn fuq it-tfal tagħna biss, imma anke fuq il-ġenituri tagħna, l-anzjani tagħna. Irridu noqogħdu attenti għax faċli niżolqu, faċli nitilfu l-kontroll u mbagħad ikun tard wisq. Di vera kienet interessanti, milux kont qed insegwi din il-lecture u kienu qed jgħidu li jisma' llum il-ġurnata kulħadd addict b'xi mod. Jekk m'intix addict għall-alkoħol u għad-droga, b'xi mod jew għall-social media, għal xi ħaġa tkun. U addict issir addict u inti tinduna meta din toħodlok il-kontroll ta' ħajtek. Sewwa, orajt, forsi dak li jkun jgħidlu lejna m'inhiex addict ta' xejn, imma b'xi mod hemm xi ħaġa li tikmandak daqqa f'ħajtek. Jien pereżempju fil-għodu ninżel għal-kafe l-ewwel ħaġa qed ngħid ċaċata għandi affarijiet oħra tal-li huma ħżiena. Imma bħal pereżempju ġieli ngħid tara naqra qisu jikmandan il-kafe ma noqgħodx ma nieħux. B'xi mod ta' addiction ikun hemm pereżempju dejjem u hemm affarijiet oħra li hemm fiha.
Imbagħad hemm line illi jinqasam u jsir ta' periklu. Inti x'parir tagħti li xi ħadd li qed jarana illi jistgħu jkunu familjari ma jkunx dik il-persuna stess qed jinqabeż dak il-line u qed qisu titlef il-kontroll totali. Ara, l-aktar ħaġa importanti kulħadd huwa dik b'xi mod jew ieħor. L-addiction tibda timpatta fuq il-ħajja tal-bniedem meta kif qed tajjeb ħafna inti tibda tieħu il-post numru wieħed f'ħajtek. X'inhi jekk hux ix-xogħol, jekk hux l-ikel, jekk hux il-gost, il-pjaċir, anything. Jekk jibda jieħu post numru wieħed u tinsa l-affarijiet l-oħra, hemmhekk inti trid tgħid oj x'inhu jiġri. Tammetti li qed tiżbalja u jekk hemm bżonn tfittex is-support u s-support qiegħed hemmhekk. Il-fondazzjoni Lob Responsabbli li jiena nirrappreżenta fejn jidħol il-lob tal-azzart eċċessiv u anke lob virtwali eċċessiv noffru s-support tagħna permezz tal-linja ta' support nazzjonali 1777. Barra minn hekk għandna wkoll iċ-chatline fuq www.rgf.org.mt għax saħansitra ssib persuni li jiddejqu alla volja l-konfidenzjalità hija assoluta li jsemmaw leħinhom. Is-support qiegħed hemmhekk. L-importanti li nindunaw li qegħdin nitnigżu daqsxejn bl-attività li qegħdin inkopru u nammettu ma' nfusna li għandna bżonn is-support. U li ssib l-għajnuna, dik hija waħda mill-iktar affarijiet importanti u anke jekk intom familjari u qed tindunaw li hemm xi ħaġa ħażina, sibu l-għajnuna u n-nies ikunu jistgħu aħna jkunu ħafna entitajiet hawnhekk illi jagħtu l-għajnuna dal-programm nużaw għalhekk biex noħolqu għarfien ta' fejn inti tista' ssib l-għajnuna. Anke jekk inti pereżempju familjar u taf li xi ħadd mill-familja tiegħek qed ibati, sib l-għajnuna ħalli tara kif ħatmur u ddur mal-problema. Dik hija naħseb waħda mill-iktar affarijiet importanti. Il-komunikazzjoni hija ċavetta imma il-persuna per se jrid jammetti. At the end of the day. Għal xejn nippruvaw nagħmlu l-mirakli għal dik il-persuna qiegħed tittammetti u qiegħed tagħmel il-kuraġġ magħha nfisha biex taqleb il-folja ta' ħajjitha. Grazzi ħafna. Grazzi immens kien iktar intervisti fil-programm dak li għandna dejjem infakrukom ukoll illi għandna l-paġna dak li gwida l-ġenituri, intellaw il-kompetizzjonijiet, intellaw il-links tal-programmi, artikli, biex intom titlu fil-paġna tafsu like, follow u tkunu dejjem aġġornati b'dak kollu li jsir fil-programm tagħna. Għandna intervista edukattiva oħra mbagħad għandna persuna ħelwa ħafna li ħadkellimna fuq terapija partikolari illi hija żeffina, iżda ħanna law dan il-feature ma' Dr. Alexandra illi ħadkellimna fuq l-appendiċite. Interessanti ħafna ħanna naraw flimkien. Din ir-rokna miġġuba lilek grazzi għall Fondazzjoni Lob Responsabbli.